It-tlieta tas-sitt ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 8, versi minn 14 sa 21. F'dak iż-żmien, id-dixxipli ta' Ġesu insew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dajsa. U issihom u qalilhom: iftħu għajnejkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. Huma bdew jgħidu bejniethom: dan għax m'għandniex ħobż. Ġesu induna u qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħtux u ma fimtux? X'ebbussija ta' ras għandkom? Għandkom għajnej u ma tarawx? Għandkom widnej u ma tisimgħux? Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobsijiet bejn il-5,000 ruħ? Kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 12. Meta qassamt is-7 ħobsijiet bejn l-4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu fil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux? Qalilhom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għaliex l-ipokrisija hija assoċjata mal-ħmira? Għallut, il-ħmira kienet sinjal ta' ħażen. Kienet biċċa għaġina mill-fdalijiet tal-ħobż li tiffermenta. Il-fermentazzjoni kienet assoċjata mal-ħażen li wieħed jiħżien. Għaliex Ġesu wissa lid-dixxipli biex jevitaw l-attitudnijiet tal-Fariżej. Il-Fariżej kienu jinqalaw biex jidhru reliġjużi fil-waqt li kienu mimlija b'intenzjonijiet ħżiena minn ġewwa. Il-kelma ipokrita tfisser attur, xi ħadd li jippretendi dak li mhux. Imma min jista' jkun tajjeb li falla waħdu? Bl-ipokrisija wieħed jista' apparentament jidher tajjeb u fl-istess waqt jaħbi dak li ma jridx li l-oħrajn jaraw fih. L-aħbar it-tajba hi li jid-dawl ta' Alla jikxef kemm id-dlam tal-ħażen u d-dnub kif ukoll jirbaħ fuq il-mibeda bl-imħabba, fuq is-supervja bl-umiltà u fuq il-pretenzjoni bl-integrità u l-verità. Alla jagħti l-grazzja lill-umli u lil dawk li juru soba u indiema vera għal dnubietom, sabiex dawn ikunu jistgħu jirbħu fuq il-ħmira tan-nuqqas ta' sinċerità u fuq l-ipokrisija fil-ħajja tagħhom. Inti tħalli l-ansjetà jew il-biża' iżommuk il-bogħod milli tafdal lill-Alla fil-providenza tiegħu f'ħajtek? L-imħabba perfetta tqaċċat il-biża' l barra. Din insibuha fl-ewwel ittra ta' San Ġwan kapitlu 4 vers 18. Itlob lill-Alla biex jimla lil qalbek bl-imħabba tiegħu u biex ikabbar il-fidi tiegħek fil-providenza u fl-imħabba tiegħu lejk. L-apostli inkwetaw għaliex kienu nsew iġibu l-ħobż magħhom fid-dajsa. U dan wara li Ġesu kien għadu kemm wettaq il-miraklu ta' tkattir tal-ħobż li bih tema 4,000 ruħ. Kemm hu faċli ninsew dak li Alla jkun għadu kien għamel f'ħajjitna u niddubitaw fil-wedid tiegħu li jieħu ħsiebna. Meta l-apostli komplew jinkwetaw minħabba li ma tantx kellhom ħobż, Ġesu fakkarhom fil-mod kif hu ipprovda mirakulosament il-ħobż u tema lil dawk l-eluf ta' nies. U mbagħad jgħidilhom, anzi iċanfarhom
minħabba in-nuqqas ta' fiduċja tagħhom f'Alla. Ma tifhmux għalilhom huwa faċli li taqbad tinkwieta fuq il-problemi u fuq il-bżonnijiet preżenti ta' ħajtek u tinsa ir-realtà l-aktar importanti fuqhom il-koll. Il-preżenza li dejjem qiegħda magħna ta' Alla nnifsu u fil-providenza abbundanti tiegħu fil-ħajja tagħna. U inti titlob bil-ferħ u bil-konfidenza missierna. Atina il-ħobza ta' kuljum. Mulej, inti biss tista' sostnini bil-kelma u bl-ispirtu tiegħek li inti tatini kontinwament. Imlini bil-ferħ u bil-qawwa biex inservik f'kull mument ta' ħajti. Għażiża Ommi Marija, inni ndur mill-ħmira ta' dnub tiegħi u għamel li jien qatt ma nattakka qalbi ma' affarijiet ta' din id-dinja, mod speċjali dawk li jistgħu iċibu korruzzjoni u mewt. Għatini l-grazzja ma li jien ningħaqad dejjem ma' ibnek Ġesu u nafda b'kunfidenza totali fil-providenza u fl-imħabba tiegħu għalija. Amen.